Lubondi qed ikun akkużat li fil-programm tal-ħamis xerret aktar miżinformazzjoni u kummenti li għamlu ħsara lill-Kummissarju Ewropew John Dalli. Fittra mibgħuta lill-Awtorità tax-Xandir John Dalli qal li Lubondi insinwa l-involviment tal-Kummissarju Ewropew mal-pożizzjoni li qed jieħu Franco De Bono dwar il-Ministru Ostingat. Dan il-mod fuq il-Kummissjoni. Fiex tidħol il-Kummissjoni Ewropea? Naħseb illi ma tidħolx dan il-kwistjoni. Ma nafx tara li ta' John Dalli fiha di? John Dalli ddikjara li bl-ebda mod m'għandux x'jaqsam ma' dan il-każ, la direttament u lanqas indirettament. Il-Kummissarju Ewropew oġġezzjona b'mod qawwi mal-Awtorità tax-Xandir dwar il-fatt li qed ħalli persuna bħal Lubondi tuża programm fuq ix-Xandir tal-Istat biex tmexxi l-aġenda tagħha, fosthom li jippromovi jew jipprova jkisser lil min jażelu, kif jażelu u meta jażelu. John Dalli qal li qed jistenna li l-Awtorità tax-Xandir tieħu l-passi meħtieġa kontra Lubondi li minn għalih li ma jista' lih ħadd. Fir-reazzjoni tiegħu, il-preżentatur Lubondi qal li se jkun qed jirrapporta lil John Dalli lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Manuel Barroso. Skont Lubondi, il-Kummissarju Ewropew John Dalli qed ixekkel il-ġurnaliżmu ħieles f'Malta.